Iċ-ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Merħba f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw l-Ewkaristija lilkom li ġejtu mill-qrib u mill-bogħod hawnhekk f'riġlejn il-Madonna. Ħanoffru l-Ewkaristija, il-Qudiesa, b'talb għal kull wieħed u kull waħda minnkom. Ir-rettur tas-santwarju qed jagħmlilna appell biex ma' din l-Ewkaristija u f'din l-Ewkaristija nkunu ġenerużi u ngħinu minħabba xi spejjeż li kien hawn marbutin mal-ġeneratur tal-elettriku u għalhekk nkunu ġenerużi kif dejjem konna. Il-ġabra li ssir illum fil-quddies u għada se tkun għal dan l-iskola. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-kol. Nagħtu bidu billi nitolbu maħfra mid-dnubiet u mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemi billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja jilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek Qaddiż, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitlob għal kull wieħed u kull waħda minnkom, anki intom li tixtiequ titolbu għal xi ħadd, niftakru wkoll fil-benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjin u mejtin. Nitolbu ħaresu Alla lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa u xejn ma hu qaddiż. Kattar fina l-ħnina tiegħek, kun int li taħkem fuqna u tmexxina, hekk li norbtu qalbna minn issa stess ma dak li jibqal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien ġie għand Eliżew raġel minn Balsalisa
u ġieb lir-raġel ta' Alla ħobż tal-bikri, 20 ħobża ta' xejr u żbul mimli qamħ ġdid. Eliżew qallu: għatihom lin-nies ħajjieklu. Imma l-qaddej tiegħu wieġeb: kif nista' inqassam dawn l-100 ruħ? Raġa' qallu Eliżew: għati lin-nies ħajjieklu. Għax dan jgħid il-mulej: mhux biss jieklu, imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu u kienet fadal minnhom, bħalma qal il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti iftaħ idek u xabbal kulħadd bil-ġid. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu illi jagħmel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol l-Efesin. Ħuti, inħeġġitkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, biħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tasliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mammudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr li l-Alla bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw sinjal li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela lejn l-għoljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib il-Għid, il-festa tal-Lut. Ġesu refa' għajnejh, lemaħ kotra ta' nies ġejja u qal lil Filippu: "Mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu?"
Dan qalulu biex jippruvaħ għaliex u kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu 200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli, Indri, hu xmum Pietru, qallu għaw tifel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma quddiem daqshekk nies? Ġesu qal qiegħdu n-nies bil-qiegħda. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix. In-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet ratt il-ħaj, qasamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu iġbru l-loqom li baqa' ħalli xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u imlew 12 qoffa li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dawn is-sinjali li jagħmel Ġesu qalu dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta intebaħ li kienu ġejjin biex jagħmluh jeħduh bil-fors u jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lil-għoljiet. Il-kelma tal-mulej tifħir. In-nies jgħaddu minn ċerti bżonnijiet. Hemm bżonnijiet intellettwali tal-moħħ, bżonnijiet tal-qalb, bżonnijiet spiritwali tar-ruħ u anke bżonnijiet naturali kif tinżillek tazz-ilma jew tazz-ilma friska. Illum il-Vanġelu jitkellem mill-bżonn tal-ikel. Ġesu jara n-nies bil-ġuħ, qegħdin bil-ġuħ. Jekk tiftakru l-ħadd li għadda, rajna l dawk in-nies jaqsmu min-naħa l-oħra u jaslu qabel Ġesu u Ġesu jħares lejhom u jitħassarhom. Konna fil-Vanġelu ta' San Mark. Issa għas-6 ġimgħat li ġejjin se nkunu nirriflettu kull nhar ta' Ħadd fuq il-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 6, li jitkellem mill-ġuħ tan-nies, il-bżonn tal-ikel, u jitkellem ukoll dwar kif Ġesu se jagħti lilu nnifsu bħala ikel. Jien il-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Qegħdin iċ-chapter 6 ta' San Ġwan li għandu iktar minn 64 vers marbutin mal-Ewkaristija. Ħammorru għal-Vanġelu tal-lum, sabiħ, nixtieq li anke t-tfal, iż-żgħar li qegħdin hawn jifhmuh għax huwa sempliċi ħafna. In-nies qed jiġru wara Ġesu, folla. Ġesu jinduna li dawn in-nies ħajmutu, mhux se jaslu lura, ħajtihom il-ġuħ mhux se jwasslu, u jkun hemm tifel żgħir li Indri irresqu quddiem Ġesu għax kellu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet. Ħammorru bil-mod ħanifhmu kemm hu sabiħ, kemm hu attwali dan il-messaġġ tal-Vanġelu. Il-folol tan-nies u l-Vanġelu jgħid in-nies kienu qed jiġru warajh għax fiequ, kienu morda u fiequ. Imbagħad f'mument minnhom jgħid Ġesu refa' għajnejh, nimmaġinaw li kien qed jitlob rasu baxxuta, refa' għajnejh u lemaħ kotra kbira ta' nies folla ġejjin lejh. Issa dik il-kelma refa' għajnejh mhux għax kien rasu baxxuta u refa' għajnejh, le. Dawk l-għajnejn ta' Ġesu kapaċi jinfdu l-qalb
U Ġesu jinduna xem f'qalbek. X'teħtieġ? Għax dil-qalb maħluq għalih. U dil-qalb ma ssibx paċi qabel tistrieħ fih. U allura jdullem Filippu. Interessanti. U ipoġġilu domanda, Filippu, kif se nagħmlu? Inġibu ħobs biex nitimgħu l dawn in-nies, dawn għandhom bżonn. U Filippu jgħidlu, għaw daqshekk nies, imma Ġesu rid jippruvah. 200 dinar ħobs, jiġifieri 200 ġurnata paga, mhumiex biżżejjed, jiġifieri qed jgħidlu kważi impossibbli. 200 dinar, 200 ġurnata paga, aħseb wara minn se nġibu biex nitimgħu. U hawnhekk hekk Ġesu rid ipoġġih daru mal-ħajt quddiem din id-domanda. Il-folla Ġesu qed iħares lejja u qed jinduna xem fil-qalb. Ġesu jħares lejk bil-għaġġ għal-ġustizzja, għas-sewwa, għal-paċi fil-qalb tiegħek, għal-mistrieħ. Jaf xem fil-qalb tiegħek u l-Filippu qed jgħidlu x'irridu nagħmlu biex in-nies ma jibqgħux jiġru wara x-xejn. X'irridu nagħmlu biex il-qalb tan-nies issib il-paċi u s-serħan. Rajna mill-ktib tan-Numri, in-nies kienu għajjenin u Mosè waqt li l-poplu qed jara l-Mosè jibki biex jidħol għalih. U dan huwa Alla tagħna. Jaf li l-qalb tal-bniedem ma ssibx mistrieħ. Mnejn? Dik id-domanda, mnejn il-qalb issib il-mistrieħ? Saqsi lilek innifsek f'da s-santwarju ta' Pinu. Hawnhekk ma niġux minn rajna, hawnhekk iġibna Alla permezz tal-Madonna. Mnejn? Jiġifieri x'qed tfittex, wara min qed tiġri, wara xiex, biex qed taħseb li qed timla qalbek u ħajtek. U l-aħħar ħaġa, dak it-tifel indri quddiem di diffikultà kbira, jgħidlu hawn tifel għandu 5 ħobżiet u dawn x'inhuma biex nitimgħu 5,000 raġel barra n-nisa u t-tfal. Interessanti li Alla jħares fil-providenza. Kemm niġu quddiem problemi u jien ngħid x'nista' nagħmel quddiem marti, quddiem żewġi, quddiem il-familja, quddiem il-kwistjoni tax-xogħol. X'nista' nagħmel? Ftit għandi riżorsa. Tieħ dak il-ftit. U Alla jagħmel il-miraklu. Imma importanti li nindunaw li Alla tal-providenza hija tmana. Dawk il-5 ħobżiet tax-xejr u dawk iż-żewġ ħutiet mhux biss kiel kulħadd, mhux biss kiel kulħadd u xeba, imma kien fadal 12, għax 12 huma l-apostli. 12 il-qoffa għatuhom intom x'jieklu. Nikkonkludu il-Vanġelu waqt li Ġesu ipoġġi n-nies fuq il-ħaxix f'merat kollhom ħdura jħedni għax il-mulej u r-raj tiegħi jaqbad il-ħobs f'idejh, jerfa' għajnejh lejn is-sema, ibirek, jaqsam il-ħobs u jagħtih. Dawn huma l-kelmiet tal-konsagrazzjoni. Ġesu qed jgħidilna f'kuntest tal-għid intla' qalbek maqtuwa, ersaq lill-Ewkaristija. Int li bil-ġuħ għal-verità u s-sewwa, ersaq lejn il-qudiesa bil-fidi, ersaq lejn it-tqarbin bil-fidi, prepara ruħek, għamel ringrazzjament u meta toħroġ minn hawn aqsam dil-grazzja, dal-miraklu, tal-providenza talla ma' wliedek, ma' dawk li huma qrib tiegħek. Ħajkollok il-qawwa bl-Ewkaristija tikkumbatti ġor is-salib, id-diffikultà. Iva ħbib tiegħi, taħsbux li ġejna nitqarbnu, ġejna ta' Pinu, x'in se ninżel minn dak it-taraġġ, inbidel kollox. Taf x'inbidel?
illi naf mnejnu ġej il-bżonn li jien għandi ġo fija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Nissel mill-missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mal-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jumu mweġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Ġesu għadu kemm kellimna. Nistiednek issa biex inkellmuh fit-talb tagħna. Nitolbu għall-Knisja kollha l-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, is-saċerdoti, id-djakni, is-seminaristi u l-katekisti, il-lajċi impenjati fil-Knisja biex jaħdmu ħalli jaqtow il-ġuħ u l-għaġġ tas-sewwa. Nitolbu. Id-dinja tinsab tom fl-inkwiet, tinnegozja l-armamenti għal-qtil tal-innoċenti. Għati mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, paċi lill-familji, paċi lill-qlub u lid-dinja, l-aktar fejn hemm l-innoċenti qed ibatu mill-gwerer. Nitolbu. Nitolbu għal dawk in-nies li ġew hawnhekk jitolbu. Dik l-om li qed iġġor tarbija li għandha bżonn it-talb. Dawk il-koppja li jixtiequ wilt. Dik l-om li għandha mart terminali. Dak il-missier li dil-ġimgħa dieħel għal operazzjoni serja. Nies oħrajn li qalulna biex nitolbu għalihom. L-aktar dawk li ġew f'dawn is-santwarju u ma qalawx dak li talbu. Nitolbu. Ismana. L-Olimpijadi, lingwaġġ sabiħ tal-isport. U Franza għażlet li tfakkarna minn għalija b'mod redikolu wara li għamlet ħafna spejjeż kif twaqqaċċajt l-Ewkaristija. Ma jimpurtax li ilna qed ħeġġiġna iktar biex inħobbu it-tqarbin u nħobbu l-Ewkaristija. Aħna iktar insiru entużjasti u imħeġġa lejn il-Qudiesa u lejn Ġesu fl-Ewkaristija. Għal dan nitolbu. Ismana. Fiskiet namlu it-talbiet tagħna. Inresqu it-talb tagħna minn idejn l-om tagħna Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jagħtuna l-premju tal-ġenna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq. Żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu li bih għamilt kollox li jintbattulna salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu imwielet minn Marja Verġni u għatem rida tiegħek billi fetaħ idej fuq is-salib li toħonna mill-irbit tal-mewt jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġli, il-qaddisin, il-ħbib tagħna li għandna fil-ġenna infaħruku bil-qalb intennulek Addis, Addis, mulejjal tal-żewġ, smewitolar. Osanna floli ta' smewi, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna floli ta' smewi. Addis ta' sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn raj ħibati, ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rad il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs, nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox.
flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi għandna l-Ġesu hawnhekk, preżenti u ħaj fostna. It-tieni parti ta' din it-talba li Ġesu għallimna ħobżna ta' kuljum. Nitolbuh jagħtihilna kuljum, mhux biss l-ikel għal fuq il-mejda tad-dar, imma jagħtina wkoll l-ikel minn fuq il-mejda tal-altar. Flimkien, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi, paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija s-sliem, għatija l-għaqda li inti trid fi int li tgħix, int li s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin waqt li flimkien ngħidu ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax nħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninferet minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jew issa fiskiet dal-moment sabiħ f'riġlejn il-Madonna ngħidu grazzi għall-Ewkaristija. Nitolbu tarbinna mulej bis-sagrament tas-sema, tifkira għal dejjem tal-passjoni tibnek, għamel li dan id-don li jutawulna bimħabba bla qies ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. 20 sena mill-mewt tal-qaddej tal-Dun Mikiel għat-tard mitfuna hawnhekk f'dan is-santwarju nhar it-tlieta l-Isqof Anton Tewma ħajamel qudiesa f'dan is-santwarju tibda fis-6:30 u tkun imxandra wkoll fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi u UTV. Min jista' jagħti id-demm għada il-ħadd bejn it-8 u s-sija il-Berġa Xewkija ħudu magħkom l-ID card. Nkomplu fakrukom fl-erbat tal-Madonna issa qegħdin ħafna qrib il-15 ta' Wissu, lejt tas-sajf, ukoll infakrukom biex dejjem niġu lebsin deċenti, napprezzaw ħafna l-isforz li nagħmlu biex dan is-santwarju nżommuh fid-dinjità tiegħu. Fl-aħħar tal-quddiesa għal min irid minnkom se ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna l-Karmela Grima. Imbagħad wara jekk hawn minnkom jixtiequ jagħmlu preżentazzjoni, jidħlu fil-kappella u mas-saċerdot jagħmlu xi talba speċjali minħabba mart jew jixtiequ jitolbu jinterċedu għall oħrajn, idħlu miegħi fil-kappella tas-santwarju. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.